Il-Kafè tal-Ġenna. Laura tħobb tara l-cartoons fuq it-television. Fil-5 ta' filgħaxija, il-mamà tgħaddi siegħa ħdejha tara l-cartoons qabel ma huwa ikbar minnha ikun irid jara t-television hu. Waqt ir-riklami jidher wieħed dwar il-Kafè tal-Ġenna bi sħab abjad u nies jimxu fuqu ħfief ħfief u bnies sbieħ li ma jonqoshom xejn. Qegħdin jixorbu l-kafè. F'din il-ġenna jidhru kollha mistrieħa. M'hemm ħadd minnhom li jaħdem u jiġi d-dar għajjin bħal papa. Meta jitkellmu ħadd minnhom ma jgħajjad kif tagħmel il-mama meta tiġi d-dar u ssib kollox ta' taħt fuq. Qabel raqdet Laura bdiet taħseb dwar il-ġenna li rat fir-riklam tat-television u riedet taħrab biex tmur fiha. Imma l-ġenna qiegħda l bogħod. Bdiet taħseb hemm ferrovija għal hemm iktar jista' jkun hemm ajruplan? Imma liema ajruplan? U kull meta tisma' l-qassis isemmi l-ġenna, jiġi f'moħħ Laura ir-riklam tat-television, is-sħab, in-nies sbieħ u l-kafè. Darba Laura kienet ħdejn ommha qed tara t-television, deher ir-riklam tal-Kafè tal-Ġenna. Laura staqsiet lill-mama: "Il-ġenna hekk?" U l-mama weġbitha: "Laura, qed tiċċajta, taħseb li l-ġenna hi hekk?" "Mela kif inhi?" reġgħet Laura. Il-mama kienet ilha tistenna din il-mistoqsija. Ħadet lil Laura f'kamra oħra, ġabet il-proġekter, tellat l-iskrin u bdiet turija r-ritratti tal-familja meta Laura u huwa kienu żgħar ħafna, meta s-sena l-oħra marru flimkien fil-kampanja u meta ġieli marru l-baħar. Kollox sabiħ. "Laura," qalet il-mama, "għalija l-ġenna hi hekk sabiħa meta nkunu flimkien u ferħanin. Ara dan hu t-tieġ tat-Tiju Frankie. Konna lkoll flimkien, ferħanin ħafna, dan kollu jfakkarna fil-ġenna." It-tagħlima tal-istorja. Il-mama ta' Laura tallimna li l-ġenna hi sabiħa għax inkunu ferħanin flimkien. U meta jkollna lil Ġesu jifraħ magħna, il-festa tkun wisq isbaħ. L-affarijiet sbieħ li naraw madwarna bħal baħar, is-sema, l-asafar, il-fjuri ifakkruna fil-ġenna. Għalhekk għandna nifirħu b'dawn il-ħwejjeġ sbieħ. Il-ġenna għalina diġà bdiet, mhijiex il-kafè, is-sħab u n-nies sbieħ, imma il-ferħ ta' flimkien meta aħna miġburin fl-imħabba ta' Ġesu.